Fl-24 ta' Settembru 50 impjegat tas-sezzjoni tal-Wealth Management tal-HSBC ħarġu fuq strajk fuq direttiva tal-Unjin tagħhom l-MUBE. Dawn l-impjegati jieħdu ħsieb ibiegħu prodotti ta' investiment tal-HSBC. L-istrajk da maddej ġimagħtejn u nofs u wara li l-bank baqa' ma biddilx il-pożizzjoni tiegħu, l-MUBE referet il-każ lit Tribunal Industrijali u resqet ukoll mandat fil-qorti wara li qalet li żewġ impjegati nisa kienu medda li jitkeċċew mix-xogħol jekk jobdu d-direttivi tagħha. Fit-12 ta' Ottubru, impjegat mill-Wealth Management tal-HSBC li huwa wkoll uffiċjal tal-MUBE irrapporta li kien tilef briefcase. L-MUBE qed tgħid li din il-briefcase ma kienx fiha informazzjoni sensittiva, iżda l-HSBC għażel li jeskala dan il-każ u saħansitra sospenda lill-impjegat involuti. Il-Union temmel li s-sospensjoni saret bħala retaljazzjoni mill-bank għall-istrajk tagħha. Wara dan il-każ l-HSBC mingħajr konsultazzjoni magħha introduċa proċeduri ġodda u b'effett ta' dan l-MUBE ordnat lil numru ta' impjegati mill-Wealth Management biex ma jikkollaborawx. Min-naħa tiegħu fit-22 ta' Ottubru, il-bank għamel lockout lil dawn il-ħaddiema illi spiċċaw bla paga. Fi stqarrija, l-MUBE akkużat l-HSBC illi qed juża tattiċi ta' bullying illi mhumiex se jwasslu biex tinstab soluzzjoni għal din il-kwistjoni industrijali illi issa ilha sejra għal iktar minn xahar. L-MUBE fakret li fost dawk li qed jintlaqtu hemm l-aqwa klijenti tal-bank illi spiċċaw mingħajr konsulenti finanzjarji biex jiggwidawhom fid-deċiżjonijiet tagħhom.